Fl-2008 konna niżilna l-eqdem Ampina ta' Malta dak iż-żmien Petronilla li kienet fonduta fis-sena 1370. Din illum tinsab fil-Mużew tal-Katedral. Però ma jfissirx li ma kienx hawn niepen qodma oħra fil-Katedral fosthom waħda tal-1499, jiġifieri 519 sena. Din il-qampina kienet tintuża sa ftit żmien ilu għad-daq tal-kwarti tal-arloġġ, però minħabba ħsarat kbar li kellha fil-kuruna, jiġifieri mod tas-sospensjoni tagħha, din kellha titniżżel mill-kampnar. Fil-fatt stajna għamilna restawr tagħha, però meta tqis l-età venerabbli ta' din il-qampina ġie deċiż li din tmur fejn seħbitha fil-Mużew tal-Katedral u ssir il-qampina ġdida propju li ħadd tbirek illum mill-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna. Il-qampina saret fil-funderija Packard ta' Annecy fi Franza, tfondit fis-sena 2016, propju anke l-iskrizzjoni fuqha tikkommemora il-fonditur oriġinali tal-qampina tal-1499, il-Mastru Antonino ta' Tortoreto. Fil-fatt il-qampina anke ġġib ukoll l-istess intonazzjoni tal-qampina oriġinali u anke l-iskrizzjoni bil-Latin li hemm fuq il-qampina li saret mill-Monsinjur Juan Azzopardi ukoll tikkommemora dan il-fatt storiku għall-Katedral.